l jilħat fil-ħodu bosta kienu dawk il-persuni li ħasbu kmini biex jilħu s-supplement li ħareċ il-ġurnal kulħat b tifkira lil l-il-perit Dominko Mintof. Al-kemma s-sitta ta' fil-ħodu bosta marru għan tal-gazzetti biex jakwistaw kopja, ħafna spiċċaw pitċaw id-zappunta t-xorta wahda, għalli xma u weċi. Kuta fil-ħamsa ta' fil-ħodu, kalli jisli meeting gazzetti kalli ma kopja torxaw, bil-gazzetti l-ohrajn Il-gazzetti kollha tal-ħadd kellhom ritratti tal-funeral statali, iżda kienu biss il-ġurnali kulħadd u t-torċa li jippubblikaw supplementi speċjali biex jifakru l-memorja tal-perit minn Ma tiftakarx f'mumenti ħor li il-gazzetti nxtraw daqshekk ta' malajr. Le f'i sena qatt fi żmien elezzjonijiet. Laqas fi żmien elezzjonijiet, il sena kemm Normalment dan il bejjeħ ikollu 1200 gazzetta tal bejħ u kull nartaħat jibqalu mal 200 kopja iżda l-lum kienet eċezzjoni. Daw l furri furjana minn kullum kienġu, mussa nistraġarom li kella 500 kopja, sa' 8 kontin bieħu, għax ma rajt nizdaqs l-lum. Ġverat nitkalmu d-doppju, kollek id-doppju kont bieħu. Mela jgħidu Silvio għalilna li kull persuna bditt t-ixtri ma' kopji. Kienem minn i l-gazzetta dal ħodu Ejja, le, kanna kena 80 i Kena jgħu Persuni minn lokalitajiet differenti il ma dan l-istazzjon li minn l għal-ħazbuk minni xorta wahda ma laħqux kopja ta' supplementi Foston persuni minn ħalaxa raħal r r-ħal-ġdijt, ħal Santa Lucia, ta' iż Izzurri u rrabat. rabat il ġurnal għal sejkunat sej jistampa s-supplementi l-ħarċ il-lum nar il ħad l-ġaj.